Il-Partit Laburista huwa tal-biża' l-pajjiżna. Dikjarazzjoni li dwiet matul il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Dan qalu s-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Charles Bonello f'attakk ieħor indirizzat lejn il-Gvern u l-Partit Laburista. Mal-Partit Laburista huwa tal-biża' għal pajjiżna. Iżda l-attakki lejn kull min ma jaqbilx mal-Partit Nazzjonalista ma wafqux hemm. Fuq l-istess retorika kompla wkoll il-kap nazzjonalista Elix Borg li prova jpinġi stampa negattiva ta' pajjiżna billi sostna li Malta qed tittappan kuljum u l-reputazzjoni tagħha qed titkisser. Pajjiżi oħrajn iħarsu lejna blenti differenti. Bħal kapijiet ta' qablu, Borg kompla bin-narrattiva ta' biża' bistqarrijiet li jippruvaw jpinġu stampa skura dwar Malta fuq livell internazzjonali. Tinbidel il-mod ta' kif ħarsu lejna. Iżda l-klim ta' biża' ma waqafx biss fuq ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. F'dikjarazzjoni oħra li tmur kontra r-realtà ekonomika li qed jesperjenza pajjiżna, Charles Bonello kompli attakka lill-Gvern Laburista meta sostna li taħtu Malta ma rnexxilix tattira industrija waħda ta' kwalità. Gvern Laburista ma kienx kapaċi fi 13 sena iġib industrija waħda ta' kwalità. Stqarrija li tikkuntrasta bil-kbir mal-investiment rekord u ta' livell għoli li pajjiżna qed jattira fis-setturi l-aktar avvanzati. Fil-fatt sas-sib stess tħabbar kif pajjiżna se jara l-ikbar investiment dirett barrani li qatt ra fis-settur tat-teknoloġija medika, magħruf aħjar bħala il-Medtech. Dan anke kif ġie mħabbar mill-Ministru Silvio Xkembri li spjega li dan il-proġett se jgarantixxi li pajjiżna jkollu l-aqwa opportunitajiet li jista' joffri liż-żgħażagħ Maltin u Għawċin. Il-Konferenza Ġenerali kellha wkoll problemi fit-trasmissjoni tax-xandira, tant li fniet minnhom id-diskors tas-Segretarju Ġenerali ma bedix jinstema'. Jara u jinżel fil-fond tal-problema u tal-problemi tiegħek. Minħabba f'hekk, id-diskors kellu jinqata' kompletament, fejn l-istazzjon televiżiv nazzjonalista kellu jaqta' id-diskors tas-Segretarju Ġenerali. Fi stat ta' paniku li kien hemm, kellu jkun sinjal li nqabad direttament wara l-preżentatur biex l-istazzjon televiżiv nazzjonalista jerġgħu jingħaqdu mad-diskors tas-Segretarju Ġenerali. Jidher li s-sitwazzjoni issa tanġet u se mmorru lura għall-diskors fis-sala. L-isteriżmu l-ajjat u t-tixjir tal-idej ma naqas waqt din l-attività. Tant li l-kap nazzjonalista għal diversi drabi sqar li l-Gżira Għawċija hija d-dar tal-Partit Nazzjonalista. Għax